ميس وسا يمس سينيوري اللي نلقاو معنا للهوا فانيلو بيرو اسكلوسيفامنت وقت سبتي هكا ليش هافنا منكم تعرفوا كلاوديا وللفابريتسيو بيرو اللوم عنا اختهم الاخرى اللي هي ميريانا ودي ما تنش تقدر اما Grazie al Miriano, esclusivamente che fate il WhatsApp, e da un'ecco mano al college, vi hanno scopro, guarda un lahu all'umu, quella lecca tua merba, afsu 0-0, all'etin zlu un ecco mano, ci vi leader, ba' un fil lift, e da un'ecco sepina, u li hanno attaw quel corso, da giù ma quella ne sei, relax, ci vi anche che fiet che, mo ci vi immagina, e li ochtom palomu quella, ma hanno scopro, da no aktar, e marom, lahu a Paniello, il festa tal lahu a taiba li l'kulhat, How are you? Thank you. Hello, Mariana. Hey, che fa Anna? Colosseo Fabrizio, come state? Colosseo Poggio, Poggio. Hat fuq fil nofs il Mariana. Isma' li hija għaliex ma tantx jafu bik u ma tantx daqshekk fix-xena daqs ħutek inti. Ħan isgħu għall-vuċi tiegħek l-ewwel nett għaliex il-vuċi tagħha taqblu miegħi li daw mil-vuċi tinduna li jaħu għaliex il-vuċi ta' Mariana partikolari hija ta' Klawdja ma tindunax. Ma' min taqbel l-iktar Mariana. Jistajku. Uċari u koll. Eżad. Mantu wix tort, fajtu għaf il-nof, sittu għum it-tnej. Klawdja, il-lum għed il-laħwa kolla, biex tiltaqaw imma? Tiltaqaw ta' spesja u? Essaċ, l-ewel net il-tnej li din naħseb l-ewel darba li għedin it-li ta' flimkien. L-ewel darba. U koll, esku stiħu Ifimni kolla jisna għanna l-impenji tana, imma meta nintaqaw il-ġifiri jisna. Għan jisna għat ma konna l-bot. U tu jikonna naqabżon break wara. Għax tant namlu straġi. Muxek, faq, tiddeja li l-ħajja personali tijak, edda daqsek fajn il-nis u literalment ma tista' tagħmel xejn illi jista' jafu l-Fabrizio qabel Fabrizio jista' jafu dak kollu tkun qed tagħmel. Laqgħa xejn ta'. Ma dejjem li xejn. Anzi, jien naħseb li once li tkun qiegħed fil-medja ovvjament, imbagħad ovvjament in-nies jkunu jafu fuqek u allura titaċċettaw xejn. U tista' tkun ta' eżempju wkoll. Eżatt. Anzi, meta tkun persuna pubblika. Tista' tkun ta' eżempju għal min qed jarak hu. Ismani, inti fuq Facebook kont tibtu wkoll. Fil-fatt milux, Klawdja, illi hu kien għadu jibqa' l-idolu tiegħek. Aha. Dik dejjem ngħidha speċjalment minn meta bdejt inkanta, I mean bejni u bej fab hemm seba' snin, jiġifieri jiena ġejt imrobbija. Seba, jek titminja. Minna li jadminja għilin. Mux favorit jemma. U, ovvjament, gbirt, jina bħalma dejjem ngħid, il-mużika tiġi l-ewwel f'ħajti, allura dejjem gbirt nara l-fab anke meta mbagħad qabad ieħu sehem fil-festivals u hekk jiena kont għadni laqas noħlom li xi darba ħani ieħu sehem jien. Jiġifieri dejjem kont inħares leh b'ħafna ammirazzjoni u nibqgħu għal dejjem. Mirjan, inti meta tarhom jew ħanajtek, meta tisma' xi ħaġa dwarhom, x'tagħmel tirribatti? Jew ifhimni. Skont x'nisma' ovvjament. Jekk nisma' l-ħażin ovvja li hija. Kien iġrat lek? Darba ġrat inna fuq tal-linja tiftakar. Darba konna fuq ilu ta' jiġifieri. Konna fuq tal-linja u smajna xi ħadd jgħid kontra Fabrizio. U naħseb ma ndunawx li konna hemm aħna. U eħe mela. U x'għamil? Sorry ta'. Konna aħna ġifieri. Eżatt, ġifieri. Eżatt. Ġifieri qatt Għamilċoli. Għamilċoli. Taj, bene, daw kum marraħu, għessara. Vera t-nuħgost, et-nuħgost narakom fl-imkien u jgħacħaġa vera sabiħa, pero ikoll l-insaqsikom, naf il-li
Għaddejtu minn ħafna affarijiet bħalma jgħaddu kull familja, però l-isbaħ żmien bħala familja u l-iktar perjodu forsi diffiċli bħala aħwa li għaddejtu flimkien. Limo, minn ħaj rispondi. F'dej Klaudja din. Ħaxi toħlu ċelu ħelu. Id-daqqa l-istess, ġifieri tisma' d-daqqa ta' Fabrizio, ta' Mirja ta' Klaudja, issa għandek volju. Naħseb aħna bħal nimmaġina ħafna nies. L-isbaħ żmien l-iktar diffiċli. Ma nafx, naħseb l-isbaħ żmien bħallum li ninsabu tlieta flimkien, it-tnejn b'saħħet tlieta flimkien, kollha b'saħħitna maqudin, I mean fil-paċi, naħseb dik hija l-isbaħ ħaġa. Żmien diffiċli, kien hemm episodji ħafna differenti, I mean jekk jiena nkun għaddejja minn xi ħaġa ħajkun diffiċli għalihom ukoll. U viċeversa ovvjament. Naħseb kien hemm ħafna episodi ta' nikhet ħanejdu problemi jew hekk. Ma nistax insemmi wieħed għax. Kien hemm ħafna. Tinsema kera. Minn daħħa tiegħek issa Fabrizio, l-iktar ħaġa li ħadd gost, li tajt gost il-ħutek u l-iktar ħaġa li forsi xtaqt li m'għamilx ħabba ħutek, x'inhuma? Mela, l-iktar ħaġa li tajt gost? Ifimni, hemm nkun deċi diplomatiku hekk. Le hemm ara ngħidlek, hemm bħalma bdittejt Klaudja, aħna għalkemm inkunu il-bot minn xulxin. Inkunu ċorta l-imħabba u rispettana jkun hemm u meta jkun hemm bżonn xi ħaġa. Dak li kulli xi. Xorta anke minn wara jew anke minn quddiem, xorta nkunu hemmhekk għal xulxin. Jiena l-emmel li aħna fl-aħħar mill-aħħar uniti ħafna, ġifieri. Milux batitli, xkien dak l-email, mux dak l-email, dak ta' fuq YouTube. Li kont batlik, la, brothers and sisters li kunu ħafna flimkien, l-up and downs li kunu. Kien hemm per eżempju, kienu quotes żgħar li what it means to have an older brother, ġifieri tipo 10 affarijiet jew il-kontra kienet what it means to be the older brother of someone. Ġifieri nkun ħafna pereżempju jiena meta jkollha boyfriend Klaudja, ġifieri nkun ħafna. Imma fuq hemm ħanqabdu. Ġifieri nkun qed ġifieri nkun brother. Għetlu Klaudja jkollha ħafna affarijiet oħra. Mhux boyfriend jisse. Baxix. No, ovvjament nkun nkun protettiv ħalejdu. Protettiv fuq ħutek. Dik naħseb. Nifir minn weġġaħħa, ma kanx nħu għost, t-tifem. Kolla, miex ek. Nije, dom se perġurxin, għanajdu ek. Ninkunu għal-kem. Jinaħseb, muċa xfuċċu, ma Fabrizio, kem anka mill-listajn u kolla ħafna intervisti dal-axħar, pero naħseb kont ta' eżempju għal-ħutek. Ġifieri, fit-tempu fil-ħażin kollu li kollu persuna, imma fl-aħħar mill-aħħar kont eżempju mhux aħwetek biss imma anke smajta għal ħafna nies hemm barra. Illi batu u tipo ħadu ħafna mill-esperjenza tiegħek. Ġifieri għamilt xi ħaġa tajba. X'taħseb kla? Le, u inti meta jkollok ħutek iżgħar mhuwiex faċli, I mean huwa hija ċertu responsabilità. Jien għandi di ħarġet relax, għax di għanda. Mirjana m'għandix responsabilità l-elementi uħsib. Fa bandu ovvjament li l-Mirjana, jien nħossni ovvjament anki bħala girl ċertu responsabilità fuq iż-żajra. Allura, mux ir-wol faċli, għax kulħadd jiżbalja, kulħadd jiġu momenti ta' debolezza. Ikoll ngħidilkom tagħmlu song hekk, it-tlieta li intom, għaliex Mirjana naf li tkanta wkoll. Il-vuċi jemmi, duda, u fanjello u sa' għal-ekkedin, tkanta u jekson ka' kappella, xtam. All the leaves are brown, all the leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. I'm built for a while, I'm built for a while, all I want to stay, on a winter's day. Bravi! Zahar, ġaħat jamlu l-sinjali, fa dal-waqt għan nisimaw il-kanzunetta il-ġiħa ta' Fabrizio, pero nishtiqkom taddu messaċ il-xurxin. Mela, ħaj, ħatibda Klaudja, messaċ il-ħutek, Mirjana, u bat Fabrizio. Jiena, nħobkom wis, immens, memx klim li jiddeskrivi kem nħobkom.
U kemm inħossni x-xurtjata li bil-ħażin kollu tagħna u problemi li għaddejna minnhom għadna maqudin għaliex dik hija l-imħabba li tirbaħ kollox u l-għaqda. U l-għaqda u s-sapport u li dejjem inkunu sinċiri ma' xulxin. Kemm fit-tajjeb u kemm fil-ħażin. L-istess. ħallik għall-aħħar, ħallik għall-aħħar. Fabrizio? Fabrizio? Di biex tfeddu waħda miskina ma tridx toqtu. Malaj? Jien naħseb qalet ħafna mill-affarijiet kollha Claudia. Naħseb ħaqqa ċabċi naħobbhom ħafna jafu. Jiena li xi nagħmel qabel ma ngħidi. Inselmu hawnhekk il-mami. Ovvjament il-papa u kolla xinkella, mamma mija, wara. Kienet mara fitta zminata. Kienet mara. Ma semmejtu nix. Insomma, ħaj Anna. Hello Anna. Il-familja kolla. Li bis-saħħa tagħha, bis-saħħa tad-da qegħdin hawnhekk u bla dubju. Eżatt. U x'tgħidu l-ħutek malaj? Ħankun hemmhekk għallejja. Thank you. Anki Anna. Diljana? Għallu kollox, ma għanna u waħda miegħek, għanna u waħda miegħek hija. Ekku viva l-aħwa kollha u ġvera. Mela, jien nirringrazzjakom. Fak, il-ħaqhom nofs ħalli nisimgħu wkoll il-kanzonetta ta' Fabrizio għattant ukoll dawn huma l-aħwa llum illi qegħdin aħna nisimgħu ħafna rigward l-aħwa u nirringrazzjakom ukoll tal-li ġejtu l-iktar il-Mirjani ħadd gost illi għall-ewwel darba wkoll rajtuha din hija wkoll parti mill-familja Faniello. Issa ħa nisimgħu il-kanzunetta ta' Fabrizio li għadu kemm ħareġ propju ftit tal-jimilu nistgħu ngħidu bl-isem ta' Walking Away u li kiteb propju huwa stess. Għalikom sinjuri dalwaqt minn ftit ieħor naktar għandna l-familja Mikallef ta' Renato u Helen, tistgħu timmaġinaw x'inhu ġej. Għandna wkoll il-Firelight, l-aħwa kollha, għandna wkoll ħafna ħwa l-aħwa ta' simpatiċi, insomma dan kollu aktar waqt siftek. Però issa nisimgħu sinjuri l-Fabrizio Faniello. Restless nights under a lonely sky, pain inside my bones I can't deny, fear inside me to go walk outside again. I lost my soul, I lost my life. Hello, can you hear me? Friend, hello, can you help me? Is it a dream or is it real? Early mornings I can hear the birds flying high like I used to do. Happy out there, I don't need nobody. I used to say, was I so strong up there, or so weak, or so afraid? Walking away from the troubles was so easy for me. Everything was so colorful, but it was just a fantasy. Walking away from each other, and so far away, hiding from the reality, haven't found my way. Walking away, walking away. Happy days I see in front of me again. Now that I've taught myself to live again. Hello, can you hear me? Hello, my precious friend. Can you reach my hand? I want to come out and live again. Walking away from the troubles that's so easy for me. Everything was so colorful, but it was just a fantasy. Walking away from each other and so far away, hiding from the reality, haven't found my way. The sun is golden in front of me, I can see fields of
was so colorful, but it was just a fantasy. Walking away from each other and so far.